Fi frar il-Gvern beda jaħdem biex jiġġeddu l-karti tal-identità u sa issa diġà applikaw madwar 40,000 persuna. L-ID cards il-ġodda magħrufa bħala EID se jkunu mamra b'ċippa elettronika li permezz tagħha kulħadd se jkollu aċċess għas-servizzi tal-Gvern fuq l-Internet. Bħalissa huma eleġibbli applikaw għall-EID persuni li nsterqitilhom il-karta tal-identità l-antika, dawk li jitilfuha, dawk il-persuni li jridu jaġġornaw xi dettalji personali, kif ukoll dawk li se jagħmlu l-karta tal-identità għall-ewwel darba. B'dawn il-persuni jistgħu jiġbru l-applikazzjoni mill-uffiċċju l-ġdid tal-Karta tal-Identità f'Gatard House il-Bla tal-Bajda. Fl-istess ħin beda wkoll eżerċizzju ta' tiġdid f'diversi lokalitajiet madwar Malta, fosthom ix-Xajra, Ħall-Kirkop, l-Imtarfa, il-Furjana, il-Gargur u l-Qrendi. Fil-jiem li għaddew dan il-proċess is-sokta fil-Ħamrun u f'Ħattart fejn mistenni jintemm sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Il-proċess f'Għawdex se jibda fil-25 ta' Wissu, bl-ewwel raħal se jkun l-Asri, segwit minn ta' Kerċem, San Lawrenz u l-Arb. Biex wieħed japplika fil-lokalità tiegħu għandu bżonn jieħu l-karta tal-identità u l-formola ID10. Din il-formola se tiġi mqasma fil-lokalità fejn iċ-ċittadini se jmorru japplikaw. Il-formola tista' tiġi wkoll printjata minn fuq is-sit mhas.gov.mt/idmo. Meta jiġu proċessati l-karti tal-identità, dawn se jitqasmu direttament fir-residenza taċ-ċittadini minn uffiċjali tal-Malta Post. Se tinbagħat ukoll ittra li se jkun fiha żewġ numri personali ta' identifikazzjoni. Dawn in-numri huma meħtieġa sabiex il-quddiem jintużaw għall-attivazzjoni tal-parti elettronika tal-karta tal-identità. Dan il-proċess huwa wieħed li kien ilu mistenni, tant li minħabba dew minn żejjed kien hemm madwar 800 miljun euro f'fondi nazzjonali u Ewropej li setgħu jintilfu. Il-Gvern ta' qabel kien wieħed li se jlesti dawn il-karti tal-identità sal-aħħar tal-2012, iżda dan ma kienx il-każ.